U da kollox fl-2017 għandi raġun? 2016. 2016. Ġara ħafna, 2016-2017 kienet sena diffiċli ħafna. Kienet sena turbolenti għal-pajis biex la sar sfreġu mir-Repubblika. U fl-istess ħin inti għaddejja minn sfidi personali enormi. Għasejt niftakar, yes. Meta taħseb dwar dak il-perjodu? X'emozzjonijiet jitnislu fik? L-għanis apprezzament qawwi tal-fatt li għaddejt minna. Thankfully, rix tajjeb. Ġifiri, dak l-ewwel kien perjodu diffiċli ħafna. U hemmhekk fil-fatt illi jienu Dafni ferra sirna ħbib. Għax Dafni avvolja kienet ċaħat jekk palmatlek qabel, iċċempilli fuq stejjer l-emulaw, ma kienx hemm ħbiberija, jien kont qed inżomm lura. Ara x'impattandu il-ħidma kollha li ssir biex tiżola u tiddiskredita ġurnalist. Għax minn hemm kont ġejja jien. Inti għalhekk ma kontx ittija biex ta' wisq. Mhux ma kontx ittija. Ma sejniex bib għax ma kellek f'moħħok dan il-mit ta' Dafni li meta tiltaqa' ma' xi ħadd. L-ewwel l-impressjoni għandha xi ħadd mhux dak li smajt fuqu jew fuqha. Kien hemm konverzazzjonijiet, ġifieri mhux jiena mhux ħanħalli ħadd li nibblokka lil xi ħadd għax it was a functional work relation. Mbagħad meta jien xina għafodda partit ma ħabbarix, xina poġġejt fuq Facebook speċi ħabibi u hekk speċi isma' jekk mhux nkellimkom għax għaddejja minn perjodu għax diffiċli. U ħadet interess qawwi. U kienet isiri 6 xhur 8 xhur. Darba fil-ġimgħa tibgħat li messaġġ, Caroline, do you need anything? Are you okay? If you just want somebody to talk to, I'm here. I can come. Tell me. Darba fil-ġimgħa kienet tibgħat illi jien fil-minnhom bejt ngħid imma dil-persuna laqas bibi, fimti illi kienu ovvjament kienu daqshekk regolari, baqgħet hemmhekk, 6 xhur minn baqgħet hemmhekk li fil minnhom kif bdejt inħossni speċi aħjar, qatt ma jistax ikun dil-mara qatt Dafni la kam home. U kif insertat, kien xi ġimgħa wara l-aħħar treatment illi kont għamilt. U jiena kelli appuntament il-ġimgħa wara biex imur għat-tabib. U ċempilli tabib. Għatla excuse me, this is doctor ta' ma jmux it-test marru żiena. ċempilli għalli Karla, għalli qed inċempillek għalli biex jisserraħ moħħok. Għalli all good. U jien dak li kont dari lejha, kont edha til-kab zammejtek, saqajja ħasejtom ħajċedu, għax the relief you can't imagine, you know, tista' go either way. Ma konċ nisana telefonata, ġifiri, dak il-ħiqbat mal-għajtek, u ħassejta ġit minn marajja. Etnajlek, l-għal darba jtniltaqaw, biċċin biċ. L-għal darba jtniltaqaw biċċin biċ, zammitni minnaw, dawritni u għanqitni. From that moment on, and a few months later she was killed, which is a tremendous loss.